Sejja elezzjoni fil-Gargur illum qabel għada. Roddu lura dak li sraqtulna. Hekk biss tista' ssir ġustizzja. Din hija l-għajta, dan huwa s-sentiment li qed jiddomina fil-lokalità tal-Gargur. Bis-sindku tal-Kling Dorian Xiberras jappella lil pubbliku preżenti għar-rally tal-erba' sabiex isemma leħnu għax il-vuċi tagħhom biss hija l-lodda li qed tidwi favur il-ġustizzja. U ansista li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' mar-residenti tal-Gargur u stqarr li jekk tal-inqas il-Partit Laburista ma jirrispettax lill-avversarju politiku tiegħu, almenu għandu jirrispetta r-rieda taċ-ċittadin. Intant il-Kunsilliera tal-Mosta fisem il-Partit Nazzjonalista Michaela Ann Bayliss insistiet li l-ġenerazzjoni żagħżugħa trid tgħix f'pajjiż demokratiku fejn l-elezzjonijiet u r-rieda tal-maġġoranza għandha tkun rispettata. Hija saħħet illi llum qed nerġgħu ngħixu l-istess żminijiet ta' tmeninijiet, l-istess prinċipji fejn il-Labor rid jikkontrolla mingħajr ir-rieda tal-maġġoranza. Fil-waqt li spjegat li l-Partit Laburista immanuvra kontra l-għażla tal-Arawrin. Aħna bħala żgħażagħ nafu li hawn min irid ikompli jkisser id-demokrazija għax in-nuqqas ta' demokrazija twassal biex ma ssirx ġustizzja. Tfisser li tixxekkel il-libertà u tfisser li jkun hawn istituzzjonijiet li ma jaħdmux. Aħna ma nistgħux niefqu nagħtu l-ossiġnu lid-demokrazija. Aħna żgħażagħ, il-ħaddiema, il-familja, intom li tinsabu hawn u l-poplu Malti li jemmen fis-sewwa. Aħna lkoll favur id-demokrazija. Francesco Catania, Net News.